Fil-konklużjoni ċari tal-inkjesta dwar l-Armata joħorġu żbalji kbar fid-denunzji li fetaħ il-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Ġustizzja Jason Azzopardi għall-Għaqda Repubblika. Żball kardinali ta' dawk li akkużaw lill-Prim Ministru lill-Armata biqtil ta' migranti kien dwar id-data. Il-kwerela li daħlet għand il-Kummissarju tal-Pulizija allegat attentat taqtil ta' migranti bejn id-9 u l-11 ta' Marzu. Iżda l-Maġistrat jinnota li f'dawk il-jiem il-membri tal-ekwipaġġ tal-Petrol Boat P-52 lanqas biss kienu fuq xi ħidma ta' salvataġġ. Il-Maġistrat ġew mifsud jikteb ukoll li fl-istess denunzja l-ewwel jissemmaw akkużi ta' attentat taqtil, imbagħad tissemma l-akkuża taqtil. Il-Maġistrat inkwerenti seta' waqaf hemm la d-denunzja ma kienx korretta skont il-kodiċi kriminali, saħaq b'mod ċar il-Maġistrat fl-inkjesta ta' aktar minn 400 paġna li sabet li l-allegazzjonijiet li saru ma kinux imsejsa fuq provi. L-inkjesta li sabet li l-Prim Ministru, l-Brigadier u lanqas is-soldati tal-Petrol Boat ma kienu involuti fi qtil tajt ukoll li mirressa id-denunzji fosthom anke l-eks Segretarju Ġenerali Nazzjonalista l-Avukat Paolo Bolċ Olivier lanqas talbu l-informazzjoni dwar l-allegazzjonijiet li saru iżda ippreżentaw kwerela mal-ewwel u mingħajr ma saru verifiki. Spiċċajna kulħadd jgħid li jrid u ħadd ma jwieġeb ta' emilu għal dak li rriżulta li kien fals jew kif inhu msejjaħ fake news. Saħqet l-inkjesta maġisterjali. L-inkjesta semmet ukoll ix-xhieda ta' żewġ ġurnalisti tat-Times. Dawn uraw ix-xewqa u wedu li ppreżentaw telefonata li saret lill-alarm phone minn wieħed mill-immigranti li għamel l-allegazzjonijiet fuq is-soldati tal-P-52. Iżda huma ma natawx permess jagħmlu dan mill-alarm phone. Il-Maġistrat innota wkoll rapport skorrett tat-Times fit-18 ta' Mejju li għadda għaliex l-immigranti kollha fl-allegat każ kienu salvati kollha tant li anki xedu f'din l-inkjesta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.